Il-qniepen tal-miliet. F'belt kbira kien hemm knisja sabiħa. Fil-kampnar kellha l-isbaħ qniepen. Kienu idoqqu fil-miliet biss jekk xi ħadd iġib fuq l-altar l-aqwa rigal lil Ġesu bambin. Kienu ilhom is-snin ma jinstemgħu għax ma nstabx rigal li jogħġob lil Ġesu. F'raħal ftit il-bogħod kien joqgħod tifel jismu Pedro. Pedro kellu ħuħ iżgħar minnu. Rridu jmorru għall-quddiesa tal-miliet u jieħdu rigal żgħir. Telqu filgħodu kmieni. Kif kien qed jidlam kienu waslu viċin il-belt meta raw mara msejkna mitluqa fl-art fuq is-silġ. Ippruvaw jerfgħuha, tqila wisq għal Pedro lil ħuħ. Aħjar tibqa' sejjer għall-quddiesa u jien nibqa' hawn sakemm jgħaddi xi ħadd. Waħdi? U inti mhux se tiġi għall-quddiesa tal-miliet? Dil-mara wiċċa qisu tal-Madonna ma nistax inħalliha waħedha inkella tmut bil-bart. Pedro ta' lil ħuħ biċċa flus żgħira. Ħi, din hi r-rigal tiegħi lil Ġesu. Il-Knisja mhix awla l-festa kienet mimlija bin-nies. L-orgni kien idoqq bil-qawwi. Foqra u sinjuri bdew resqin lejn l-artal biex iqiegħdu r-rigal tagħhom. L-ebda ħoss mill-qniepen. L-altar tgħatta bir-rigali. Ħafna minnhom jiswew il-flus. Anke r-re resaq biex iqiegħed il-kuruna tleqq bid-djamanti. Issa żgur li jdoqqu l-qniepen qalu n-nies, imma ma nstema' xejn. Ħlief ir-riħ mixquq tat-twieqi. Kien hemm dwejja fuq wiċċ kulħadd. F'daqqa waħda instema' leħen ħelu ta' qampina li beda jitqawwa x'in il-qniepen kollha ngħaqdu f'kor sabiħ. Kien qisu leħen l-anġli li ħadd ma sema' isbaħ minnu. In-nies fil-Knisja baqgħu mistaġba. X'in qamu biex jaraw x'kien ir-rigal li ta' il-ħajja lil-leħen tal-qniepen. Ma rawx ħlief lil ħu Pedro li b'nifsu maqtuħ kien miexi lejn l-altar biex joffri r-rigal ta' Pedro biċċa flus żgħira. It-tagħlima tal-istorja. Il-qniepen ma bdewx idoqqu għax in-nies fosthom ir-re ġabu rigali tad-deheb u tal-fidda. Bdew idoqqu meta fuq l-altar waslet l-offerta li kienet tfisser l-imħabba ta' Pedro lejn Ġesu. Pedro kien ilu jistenna l-festa tal-miliet li ssir fil-Knisja li semmejna, imma tilef il-festa biex jgħin lil-mara msejkna. Baqa' ħdejha jagħmlilha l-kuraġġ fil-bart u fid-dlam sakemm fl-aħħar għadda xi ħadd kbir li seta' jgħinu. U Ġesu qallu grazzi u għall-imħabba li hu wera feraħ kulħadd. Fil-miliet għandna nkunu jiena u intom li nferħu lill-oħrajn skont kif nistgħu anke bl-affarijiet żgħar.